kontra dak li qalet l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola l-kap Nazzjonalista Bernard Grech stqar li jrid isaħħaħ il-midja tal-partit tiegħu. Kompli toħroġ fid-der il-firda fil-Partit Nazzjonalista dwar il-midja tal-partit stess. Fit-tmiem intervista fuq Net FM il-ħadd filgħodu, il-kap Nazzjonalista Bernard Grech għamel din id-dikjarazzjoni. Ejja nkomplu ntejbu l-istazzjon tal-partit, tar-radju, tat-televiżjoni, ejja nkomplu nikkomunikaw il-messaġġ politiku. Dan għalkemm l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola stqarret li l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi ma kellhomx ikunu hemm għal dejjem u li dawn jistgħu jispiċċaw bħala parti mir-riforma. Dan kienet saħqitu mas-sit Lavium Malta, is-sit li għandu interess partikolari fuq l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi. I don't think that when Net TV was set up 20 years ago, the idea was for that channel to last forever. Dan il-kumment kien qajjem rabja kbira u ma niżel tajjeb xejn ma' ħaddiema tal-midja tal-Partit Nazzjonalista li għal snin twal ilhom jintalbu jagħmlu sagrifiċċji minħabba djun kbar li ħonqu lill-Partit Nazzjonalista. Saħansitra d-Deputat Nazzjonalista Karl Guder li jmexxi l-midja tal-partit kien kiteb fuq Facebook u qal li l-midja tal-Partit Nazzjonalista dejjem hemm se tibqa'. Saħaq li jekk tieqa' fil-midja tal-Partit Nazzjonalista tkun teddida serja d-demokrazija. Issa kien imiss lil Bernard Grech li jidħol jipprova jberret ir-rabja tal-ħaddiema tal-istazzjon wara li Roberta Metsola, kandidata tal-establishment, deret lesta li telef il-ħobża ta' kuljum tal-ħaddiema lejali lejn il-Partit Nazzjonalista.